Show of force mill-Laburisti għal dak li għadhom qisu bħala il-lider tagħhom Joseph Muscat iddominat il-pjazza ewlenija tal-Birgu wara stedina li saret mill-Whip Laburista Glenn Bedingfield. Teatrin sħiħ ippjanat minn qabel bil-karozza ta' Muscat ta' salvojta fil-pjazza u l-ex leader jitla bil-mixi akkumpanjat minn membri tas sigurtà tiegħu u minn Bedingfield innifsu. Għalli l-ħabib tiegħi Glenn għalli ħammorru mixja żgħira l-Birgu imma ma kontx naf li ħajkun hawn dan nies. Mal-wasla ta' Muscat iddomina l-ajjat tal-folla buħut minnhom anke bi bnadar b'wiċċ l-ex mexxej. L-attività ma kellha l-ebda rapportaġġ mill-Labor jew mill-medja tiegħu, tant li minkejja l-preżenza tal-ex leader ma saret l-ebda sejħa l-istampa mill-partit ta' Roberta Bela. Appena l-filmati u ritratti bdew jinxterdu fuq il-medja soċjali, analisti politiċi nnutaw kif l-ewwel ġimgħa tal-kampanja għadhom ma rawx l-istess entużjażmu meta jattendi Roberta Bela. Missosi direttament minn Net News dwar jekk irċevix stedina uffiċjali biex jindirizza xi attività tal-Labor, Muscat tefal ballum f'saqajna Bela. Mhix event uffiċjali tal-partit ma ħarġeġ press call Event ta' kandidati tal-Partit Laburista. imma Dr. Bela għadu ma jridx jistidna għuxek. Ma nafx irid jagħmel. Fost l-animozità tal-partitari laburisti li saħan sitra provaw minn kollox biex waqfuna milli namlu xolna. Kien evidenti li Muscat uża din l-attività fil-Birgu biex wassal messaġġ b'logo stampat fuq il-maskra tiegħu bl-inizjali JM u s-salib ta' Malta.